Il-Gvern flimkien mal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta ħabbar programm varjat ta' attivitajiet tal-miliet bl-isem ta' Christmas in the Capital b'25 avveniment f'25 jum. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u miċ-Chairperson tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef, intqal li dan il-programm se jsir fil-Belt Valletta mill-25 ta' Novembru sal-31 ta' Diċembru. Jason Mikallef spjega li l-avvenimenti se jkunu qed jinkludu banet fit-toro u streetwalkers, korrijiet u kunċerti mużikali minn numru ta' gruppi popolari li jinkludu The New Victorians, Mara, Center Stage, Klinsman u Tikka Banda. Spjega wkoll kif dan il-programm se jingħata bidu għalih billi jinxtelu id-dwal u s-siġar tal-miliet fil-postijiet ewlenin fil-Belt Valletta fil-25 ta' Novembru. Dan se jsir flimkien mal-inawgurazzjoni tal-presepju artistiku tal-miliet biswit id-daħla tal-Konkatedral ta' San Ġwan. L-aspett ekonomiku, kulturali u soċjali jibqa' fuq quddiem tal-Aġenzija Kulturali u allura mhux kombinazzjoni li dan hu programm b'saħħtu ħafna ta' 25 attività li jitilqu minn nhar il-ġimgħa li ġej fil-25 ta' Novembru jibqgħu sejrin sal-aħħar tas-sena. Min-naħa tiegħu il-Ministru Owen Bonnici saħaq li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jkabbar l-attivitajiet kulturali fil-Belt Valletta u fid-diversi lokalitajiet oħra f'pajjiżna u għaddeskriva dan il-programm bħala opportunità għal familji Maltin u Awċin biex iżuru il-Belt kapitali ta' pajjiżna matul il-perjodu tal-miliet. Għandna programm ippakkjat b'25 attività kulturali li mhux biss huma sbieħ fihom infushom imma joffru opportunità lill-artisti li jeżebixxu t-talent tagħhom quddiem folla numeruża quddiem il-Maltin u t-turisti li żgur li se jieħdu gost jitlu fil-maġija tal-miliet fil-Belt Valletta.